Fis-sigħat bikrin tal-4 filgħodu, il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija reġa' ġie sfiduċjat. Din id-darba kien l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li ħa vot sigriet b'47 membru ddikjaraw li m'għandhomx fiduċja f'Adrian Delija, filwaqt li 36 membru ddikjaraw li għandhom fiduċja fil-Kap. Membru tal-Eżekuttiv astjena. Il-laqgħa tal-Eżekuttiv saret fi kriżi kbira li qed jaffaċċja l-Partit Nazzjonalista. Partit maqsum, min b'appoġġ lejn Adrian Delija u min b'appoġġ lejn id-deputati tal-fazzjoni Busuttil li sfiduċjaw lill-Kap. Fid-dar ċentrali u barra reġu niżlu l-partitarji ta' Delija sabiex jagħtuh l-appoġġ. Spikkat ukoll il-preżenza tal-uffiċjali tal-Pulizija u membri tas-Sigurtà tal-Partit. Il-laqgħa bdiet fis-7 u ftit tal-minuti qabel waslet Terisko Modini Kakija, dik li qed tiġi proposta li tkun kap tal-Oppożizzjoni flok Delija. Hekk kif feġġet mal-ewwel inħasset it-tensjoni u għamet kommozzjoni sħiħa, tant li kellu jingħalaq il-bieb tal-istamperija. Kap irid jiġi deċiż. Ejja. Il-laqgħa tal-Eżekuttiv damet kważi 7 sigħat, mifnija biġliet u għajjat, tant li l-għajjat beda jinstema' minn barra. Il-laqgħa bdiet billi tabib Michael Asha, esponent mill-fazzjoni Busuttil u ex-deputat nazzjonalista fil-gvern ta' Gonzi PN, ressaq mozzjoni ta' sfiduċja f'Adrian Delija. Din kienet it-tieni mozzjoni kontra l-Kap Nazzjonalista u l-ġimgħa l-oħra tresqet mozzjoni ta' sfiduċja fil-grupp parlamentari b'19 il-deputat sfiduċjawh. One.com.mt beda jaġġorna b'mod esklusiv b'dak li qed jiġri fil-laqgħa. Bis-sorsi tagħna fil-laqgħa tal-Eżekuttiv qalulna li d-deputati li sfiduċjaw lill-Kap użaw lill-ex deputat nazzjonalista Michael Asha f'tentattiv ieħor sabiex jisfiduċjaw lill-Kap. Għall-laqgħa tal-Eżekuttiv attenda li l-ex Prim Ministru Kap Nazzjonalista Lawrence Gonzi u dieħel id-dar ċentrali ma ddikjarax il-fiduċja tiegħu f'Adrian Delija. Għandek fiduċja fit-tmexxija ta' Adrian Delija? M'għandix kummenti x'nagħmel. Għaliex ġejt illum għal Il-kummenti li għamilthom fil-pubbliku. Sorsi fil-laqgħa tal-Eżekuttiv qalulna li Lawrence Gonzi beda jimbotta vot fost it-tesserati. Gonzi beda jipproponi tellieqa mat-tesserati bejn Adrian Delija u Terisko Modini Kakija. Chris Sajt li ressaq il-mozzjoni ta' sfiduċja f'Delija l-ġimgħa li għaddiet fil-grupp parlamentari insista li għandu jittieħed vot ta' sfiduċja fl-Eżekuttiv. Hawnhekk spikkaw il-protesti ta' Adrian Delija li s-sorsi tagħna qalulna li beda jgħid li l-vot ma kellux jittieħed għax ma kienx fl-aġenda tal-laqgħa, iżda finalment kellu jċedi għall pressjoni. Kien l-ħabta tas-sieta filgħodu x'in il-membri tal-Eżekuttiv bdew jivvutaw b'mod sigriet. Nofsija wara ħareġ ir-riżultat. Esponenti ewlenin fosthom id-deputati li reġgħu sfiduċjaw lil Adrian Delija għat-tielet darba f'ġimgħa deru ħerġin sodisfatti mid-dar ċentrali. fiduċja Nordu issa, good night. Arrija tal-partit. Issa toħroġ arrija tal-partit. Fil-waqt li esponenti lejali lejn Adrian Delija bħad-deputati Klajt Puli u Karl Mifsud Bonnici ma kellhom xejn xi jgħidu. Ħareġ ukoll il-President tal-Fera taż-Żagħżagħ Nazzjonalisti tal-fazzjoni Delija Team Start. Thomas De Martino tenna l-fiduċja f'Adrian Delija. Jiena minn naħa tiegħi m'għandix kummenti xi nżid, grazzi. Għandek fiduċja fid-deputati li sfiduċja? Jiena għandi fiduċja f'Adrian Delija. Għandek fiduċja fihom? Taħseb li qed jagħmlu ħsara l-partit? Jiena qed nitkellem fuq Adrian Delija. U wara li reġa' ġie sfiduċjat għat-tielet darba, Adrian Delija derħireġ mid-dar ċentrali bid-deputat Mario Gallia biss warajh fost ċabċib tal-partitarji lejali lejh. Pass lura. Minuta. Pass lura. It's enough, okay?